Għaddew ġimgħat minn meta l-Partit Nazzjonalista nida l-iskema ta' self sigriet u deputati tal-istess partit għadhom qed iħossuhom imħawda jwieġbu dwarha. L-iskema kienet ikkritikata minn nies minn kull settur għaliex jgħalloka l-ħasil ta' flus u nuqqas ta' trasparenza. Tant li l-uniku kumment li kellu d-deputat Claudio Grech dwar għaliex l-ismijiet se jinżammu sigriti kienet il-konsolazzjoni li bihom se jkunu jafu l-President tal-Eżekuttiv u s-Segretarju Ġenerali. Kif se tassiguraw li mhux se ddaħlu flus maħmuġin minn din l-iskema? Jien naħseb ħajkun hemm il-proċeduri kollha neċessarji biex. Due diligence ġifieri. Nimmaġina jien li ħajjimxu mal-proċeduri kollha. Jekk l-amministrazzjoni dan ma rfitekx, jekk se żommhom sigreti, jekk mhux se jkun hemm due diligence. Ma nafx għalfejn tajt sigreti, għaliex effettivament kull min ħajjagħmel l-investiment ħajkun magħruf mal-amministrazzjoni tal-partit u mhux hekk. Fl-istess ħin deputati oħra baqgħu jikkonfermaw li mhux se jsir ebda due diligence fuq min se jagħti s-self. Ma jinteressahomx ikunux flus ta' kriminali, traffikanti ta' droga jew karattri dubjużi. L-aqwa li ħallasom b'ċekk. Raw li l-flus minn ċedu li mhux ħajkunu ġejjin maħmuġin. Billi il-ħlas ħajkun permezz ta' checks maħruġin mill-banek. Due diligence ġifieri. Il-banek stess ħajkunu jagħmlu due diligence. Ħalhom sigreta l-ispjeg. Due diligence biex forsi s-serħu ras. Meta jiġi b'ċekk, il-bank ikun qed jagħmel due diligence awtomatikament. Anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista ma jridx iwieġeb. U ġimgħa wara li ġejna aggrediti minn missier ix-xufier tiegħu għalilna biss li jieħu paċenzja bina. Dr. Busuttil, kif se tassiguraw lill-poplu Malti li mhux se ddaħlu flus maħmuġin minn ċedu? Paċenzja neħdu biku aħna.